Lajn l-ewwel ma tikol. U għalkemm m'għandekx tiġġudika ktieb skont id-dera tiegħu, ma nistgħux niċħdu li din tħalli impatt kbir fuqna. Tkellimna ma' Julian Malija, magħruf aħjar bħala Giulino, dwar id-disin ta' ktieb u l-illustrazzjoni ta' oxra. Jiena xogħli fejn jidħol book covers u għal immur kontra l-espressjoni don't judge a book by its cover, għax infatti x-xogħol tiegħi jirrikjedi li nagħmel oxra ta' ktieb li hija attraenti u anke tirrappreżenta l-essenza tal-ktieb. Ġifieri huwa importanti għalija li l-oxra tirrappreżenta x'inhu jiġri fil-ktieb, fl-istorja, fir-rakkont, mingħajr ma nagħti mbagħad ma nikxef ċertu sorpriżi li jkun hemm fil-ktieb. Ġeneralment niġi approachjat mill-pubblikatur l-ewwel. Però Malta żgħira taf kif, ġifieri b'xi mod jew ieħor dejjem ħajġi involut l-awtur ukoll. Hija ta' benefiċċju għax ovvjament l-awtur huwa l-espert fil-ktieb tiegħu. Ġifieri da jafu inside out, jaf x'wassal għal x'kiteb ċertu affarijiet. Ġeneralment pereżempju jkolli anki summary tal-ktieb u it-temi prinċipali, allura dawk jkunu għalija ishom puntatlu ta' fejn nistgħu nwasslu l-qoxra tal-ktieb. Tista' mbagħad tkun forsi ta' żvantaġġ għal raġuni li l-lingwa viżiva hija lingwa differenti mill-lingwa miktuba. Allura hemm prinċipji differenti xi wieħed irid isegwi. Kull ktieb fil-verità għandu storja għalih. Hemm l-istorja ġol ktieb innifsu u storja wkoll kif nasal għall-qoxra tal-aħħar. Ġifieri ivarja ħafna mill-individwu, mill-awturi, mill-pubblikaturi, mill-kontenut. Jiena ġeneralment naħdem ġifieri l-ewwel niġi approachjat mill-pubblikatur, niltaqa' miegħu u mal-awturi wkoll ġeneralment, wara li nifhem eżatti fuq x'inhu l-ktieb, nagħmel sensiela ta' sketches, nesplora x'jista' jaħdem x'jista' ma jaħdimx. Mbagħad nagħmel presentation, nuri il-proċess ta' fejn naħseb li sejrin. Ma jkunx il-prodott finali, ma jkun isu work in progress biex nispjega fejn ħanasal. Mbagħad jekk inkunu qbilna jew għas ikollna direzzjoni u mbagħad nażlu ngħidu okej, mela din l-option taħdem aħjar minn din l-option u mbagħad immexxu għal oxra finali. Naħseb li l-qoxra kapaċi tgħin biex tbieħ aktar ktieb u tbieħ ġifieri mhux sempliċement fuq livell kummerċjali, li tbieħu anki li tikkonvinċi l-aktar qarrejja li jaqraw il-kotba tiegħek. Nemmen li l-kontenut fil-verità huwa aktar importanti, biss l-ewwel ma tikol line, ġifieri jekk għandek kontenut tajjeb li dak li jkun jinvesti biex ikollu qoxra tajba, ħalli jikkomplementaw il-xulxin u kontenut tajjeb ma jintilifx sempliċement għax forsi jkollu qoxra mhux daqshekk effettiva. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.